L-eks prim ministru Alfred Sant għalli se jkun kruċjali li fl-elezzjonijiet Ewropej impoġġu deputati li tassew u l-ħin kollu ipoġġu l-interessi ta' Malta l-ewwel u qabel kollox. Fil-Parlament Ewropew matul il-ħames snin li ġejjin is-sitwazzjoni se tkun aktar jibsa għal Malta milli diġa kienet matul l-aħħar mandat. Alfred Sant għalli s-sistema li bija Malta tissettja t-tassazzjoni tagħha se tibqa' taħt attakk. Din sa issa kienet kruċjali biex pajjiżna taħt gvern soċjalista ikebbes tkabbir ekonomiku bla preċedenti mill-indipendenza li hawn. Alfred Sant għalli fl-aħħar snin oppona bil-qawwi proposti finanzjari li huma ta' detriment għall-ekonomija tagħna għax naqsilna mill-flessibilità fil-mod kif nissetjaw it-taxxi tagħna. Malta teħtieġ il-flessibilità biex nattiraw l-investiment lejna. Alfred Sant għalli kien ta' qajb li d-deputati nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew taw l-appoġġ tagħhom biex parlamentari oħra barranin jattakkaw il-Malta. B'xorti ħażina l-imġiba tad-deputati nazzjonalisti fil-Parlament ħadmet biex tiġbed kritika u attakki fuq isem il-pajjiż u serviti l-interessi ta' dawk li jridu jmexxu proposti li jagħmluna ħsara. Alfred Sant għalli kull deputat irid jaħdem diliġenza onesta u impenn bekk biss nistgħu nikkompensaw għal fatt li n-numru ta' deputati Maltin u tassew ċkejken fil-Parlament Ewropew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.